Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela kellu l-opportunità li tiltaqa' mal-ħaddiema fil-villaġġ tal-ħwienet tal-Pama il-Mosta. Dr. Qabela mhux biss tkellmet mal-impjegati u mat-tmexxija, iżda segwiet mill-qrib l-andament fil-kumpless. Mal-management hija ddiskutiet l-andament tal-operat tagħhom, kemm fil-kumpless tal-Mosta stess kif ukoll fil-kumpless ieħor tagħhom il-Pavi f'Ħal-Qormi. Il-management semma kif miżuri ta' għajnuna bħal dawk li joffra l-Gvern kienu ta' spalla għal bosta negozji li fi żmien diffiċli setgħu jkomplu l-operat tagħhom u jkomplu jinvestu f'pajjiżna. F'kumment ma' One News Dr. Lidja Qabela enfasizzat l-importanza ta' żjarat bħal dawn. Żjarat bħal dawn jiġdu t-twemmin tagħna. Twemmin tagħna huwa wieħed ċar ħafna, twemmin illi nkomplu noħolqu opportunitajiet ġodda, twemmin illi nkomplu noħolqu ekonomija sostenibbli u soċjetà aħjar. Dan huwa twemmin li huwa mnaqqax fil-manifest Malta flimkien huwa l-fulkru biex inkomplu naħdmu favur il-ħaddiema. Jakkumpanjaw lil Dr. Lidja Qabela għal din iż-żjara kien hemm ukoll id-deputati Laburisti Naomi Kakija u Rej Qabela. L-attivitajiet tal-Partit Laburista għal jum il-ħaddiem jilħu l-qofol tagħhom nhar it-tnejn l-ewwel ta' Mejju, ċelebrazzjoni għall-familja kollha fil-Belt Valletta, ċelebrazzjoni li tiġi konkluża b'messaġġ mistenni mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Qabela.